Startup bioteknoloġika f'Birkirkara tipprova tagħti ħajja ġdida lil materjal li fil-biċċa l-kbira tiegħu jintrema. Il-kumpanija Ambitious qed timbarka fuq il-proġett Neolithic Futures li juża skart tal-kostruzzjoni u materjal ieħor bħal artzell biex permezz tal-istampar 3D jerġa' jinħoloq materjal simili bħal ġebla tal-Franka. Dan il-materjal tal-bini storiku huwa magħmul mill-Franka u l-proġett tagħna tar-riċerka jissema Neolithic Futures qiegħed jagħmel mill-almu tiegħu biex nitlu aħna fil-barrieri, nipproċessaw il-bini u l-Franka ġo torba u nintroduġuha ġo l-teknoloġija ta' 3D printing. Il-kumpanija tikkollabora ma' żewġ kumpaniji lokali, fosthom Bilven Limited li taħdem fis-settur tal-kostruzzjoni u Bakkus Restaurant fl-industrija tal-ikel biex jintużaw materjali li normalment jintremew u jinbidlu fi proġetti ġodda. Is-sabiħ li ta' dal-proġett huwa li qed naqbdu materjal ta' Malta, pura Malti, li qed bħalissa qed tintrema u qed nerġa' ndawruh f'prodott tajjeb li nistgħu nerġgħu nużaw. Bħalissa il-pjantan li ħanoħorġu iktar għall-affarijiet tad-djar, bħal vażuni, light fittings, dawn l-affarijiet, imma dal-proġett jista' jibqa' għaddej anki sal-livell tal-bini fejn nistgħu nipprintjaw bini custom kif jiġi. Waqt żjara fil-faċilitajiet tal-kumpanija, l-Prim Ministru Robert Abela saħaq fuq l-irwol kruċjali tal-startups f'Malta bħala mutur għall-innovazzjoni li jaqdu r-riċerka, t-teknoloġija u l-industrija biex joħolqu opportunitajiet ġodda. Kompla li permezz ta' inizjattivi bħal dawn qed tissaħħaħ l-ekonomija ċirkolari u qed jitħejja futur dejjem aktar sostenibbli. Il-proġett huwa finanzjat minn Xjenza Malta permezz tal-programm Fusion R&I Research Excellence Program 2024 u għandu lan li jippromuovi soluzzjonijiet aktar sostenibbli fl-industrija tal-kostruzzjoni.